14 ta' Novembru San Nikola Taverlik u sħabu, reliġjuż, martri. Għex bejn l-1340 u l-1391. Twieled fil-belt ta' Sebenik fil-Kroazja madwar l-1340. Daħal mal-Franġiskani konventwali ta' Beltu u sar saċerdot madwar is-sena 1365. Għal 20 sena ħadem fil-Bosnja kontra l-ereżija tal-Patereni u tal-Manikej. Imma meta t-Torok daħlu fis-Serbja u fil-Kroazja, San Nikola derlu li l-aħjar ħaġa li kellu jagħmel kienet li jmur missjonarju fl-Art Imqazza biex jikkonverti lill-Missilmin. Tela għalhekk ma' 3 patrijiet oħra, Dijanatu minn Rhodes, Franċiż, Stefanu minn Cuneo, Taljan, li dawn kienu konventwali bħalu, u Pietru minn Norbonne, Franċiż ukoll, li dan kien dixxiplu tal-Beatu Paoluccio Trinci, il-fundatur fl-1368 tar-Riforma Osservanti. Għexu għal xi żmien fil-kunvent ta' Sion ħdejn iċ-ċenaklu, imma fil-11 ta' Novembru tas-sena 1391 marru fil-Moskeja ta' Omar, mibnija flok it-Tempju ta' Ġerusalemm, u b'kuraġġ li ma jitwemminx qalu lil qadi li jekk ma jsirx Nisrani ma jistax isalva. Il-qadi wieġeb li jekk huma ma jsirux Missilmin jieħdu l-mewt. Wara 3 ijiem dawn l-4 Franġiskani mietu martri għal Kristu. Il-metodu tagħhom illum ma nifhmuhx, imma huma fil-fatt ħadu l-mewt biex ixandru lil Kristu. Għalhekk il-Papa Pawlu VI mar jikkanonizzhom fil-21 ta' Ġunju tas-sena 1970. Fil-11 ta' Novembru tas-sena 1391, San Nikola Taverlik u sħabu marru quddiem il-qadi ta' Ġerusalemm fil-preżenza ta' ħafna Musulmani u esponaw rwieħhom billi ippreżentaw l-argumenti tagħhom b'kuraġġ kbir. Fil-waqt li dawk preżenti semgħuhom bir-reqqa maċċettawx kliemhom u fl-aħħar inkurlaw għalihom u talbuhom jirrepetu dak li kienu qalu. L-4 patrijiet irrifjutaw u għalhekk ġew ikkundannati għal mewt fi 3 ijiem. Tqiegħdu il-ħabs fejn sofrew abbużi. Fl-14 ta' Novembru ġew miġjuba lura fit-toroq għal darb'oħra intalbu jerġgħu jgħidu dak li qalu kontra l-Iżlam, imma wara li ċaħdu din l-opportunità finali biex isalvaw ħajjithom billi jiġħdu lil Kristu, għatawlhom rashom u ħarquhom sabiex il-fdalijiet tagħhom ma jistgħux jiġu venerati bħala martri mill-insara. Il-martirju tagħhom ġie deskritt fid-dettall f'rapport mill-Gwardjan tal-Art Imqazza, Fader Gerard Calvet OFM, xarejn wara il-mewt tagħhom. Il-Papa Qaddiż Ġwanni Pawlu II kien konxju ħafna dwar ix-xhieda tal-martri fil-Knisja tagħna. Kull kontinent ġie minsuż bid-demm tal-martri u ddeskriva il-martirju bħala il-prova l-aktar elokwenti tal-verità tal-fidi. Skontu din il-prova tal-fidi hija evidenzjata bi3 modi. L-ewwel nett il-martirju jafferma l-involjabilità tal-ordni morali, kemm il-verità u l-qudussija tal-liġi ta' Alla u d-dinjità tal-persuna umana. It-tieni nett il-martirju jikkonferma l-umanità u l-ħajja vera tal-bniedem. U fl-aħħar il-martirju jikkonferma l-qudussija tal-Knisja bi preżentazzjoni ta' xhieda impenjati għal-verità. Fil-qosor, fl-isprendur tal-verità 93 insibu bl-eżempju elokwenti u qatt reati tagħhom ta' ħajja kontemplament trasformata mill-isprendur tal-verità morali, il-martri u b'mod ġenerali l-qaddisin tal-Knisja kollha jixelu kull perjodu ta' storja billi qajmu is-sens morali tagħha. Għalhekk irridu nkunu konxi tal-martri tal-Knisja tagħna għax ix-xhieda tagħhom tagħmlilna kuraġġ
u tatina tama kbira. Permezz tal-grazzja ta' Alla jalla aħna wkoll inkunu daqshekk impenjati lejn il-mulej tagħna, lejn il-Knisja tiegħu u lejn il-fidi kif kienu huma. Ejjew nagħmlu tagħna il-kliem ta' San Pawl f'Lut kapitlu 12 vers 1-2. La darba aħna wkoll għandna madwarna sħaba kbira ta' xhieda, ejjew warbu minna kull xkiel u kull dnub li marajli fixkilna u b'qalbna qawwija nibqgħu niġru t-triq tal-prova li għandna qudiemna. Inżommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna u li flok il-għena li kellu qudiemu għad għas-salib bla xejn ma qies l-għajb tiegħu u issa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron ta' Alla. Talba. O Alla, li glorifikajt lil konfessur tiegħek San Nikola ta' Verlik billi tajtu li xanda l-Evanġelju u l-palma tal-martirju. Għatina li b'talbu ikun jistgħu li nimxu fuq il-passi tiegħu u permezz tal-interċessjoni tiegħu nirċievu l-premju tar-rebbieħa, il-ħajja eterna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.